Madwar 5 postijiet ta' xogħol instambu li kellhom ħaddiema jaħdmu fuq barra waqt il-maltempata Harry minkejja li kienu avżati kontra dan minn ġurnata qabel. Dr. Josian Kutajar, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità s-Saħħa u Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA, qalet li bejn it-19 u l-20 ta' Jannar li għadda l-Awtorità għamlet mal-250 spezzjoni. Madankollu spjegat li l-ħidma bdiet qabel mal-maltempata waslet f'pajjiżna. L-avviżi ħarġu ġurnata qabel. Minn ġurnata qabel aħna bdejna l-komunikazzjonijiet, ġifieri aħna għamilna komunikazzjoni diretta kemm ma' min jieħu ħsieb il-health and safety fuq is-siti tal-kostruzzjoni, kemm dawk li ħadmu n-nies, kemm intrapriżi żaru medji fis-setturi kollha. Konna ġiġa batnilhom isa guidelines, istruzzjonijiet kif għandhom huma jaċċertaw li l-postijiet tax-xogħol fuq barra ikunu salvagwardjati mit-temp. Ovvjament bil-ħaddiema fuq barra ma jaħdmux jekk ma jkunx servizz ta' emerġenza. Il-ħaddiema li ma mxewx mal-ordnijiet intbagħtu d-dar minnu fih. Dwar dan qalet li issa l-pass li jmissu li ssir investigazzjoni dwar il-każ fejn jiġi spjegati raġunijiet għal l-ħaddiema kienu għadhom barra u jingħataw penali skont il-bżonn. Dr. Kutajar qalet li mill-250 spezzjoni li saru, 30 minnhom daħlu bħala elementi mill-helpline 138. Minna spezzjonijiet fuq 120 tower crane biex naċċertaw li tower cranes ma jkunux qed ippoġġu sitwazzjoni ta' periklu lil-bini ta' madwaru. Minn dawk fil-fatt 37 kellhom bżonn intervent sabiex jiġu iktar safe. Li fil-waqt l-ispezzjonijiet qasmu skont ir-reġjuni u saru f'kull settur, l-aktar li saru kienu dak tal-kostruzzjoni, peress li huwa meqjus bħala riskju għoli f'dawn iċ-ċirkostanzi. TVM News kellhom ukoll mal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Rodrik Bonnici qal li bejn it-19 u 22 ta' Jannar saru ma' 350 spezzjoni li minnhom kien hemm xi xogħlijiet li twaqfu b'mod temporanju. Hemm sajts li waqfu b'mod temporanju kien hemm xogħol ta' emerġenza fejn kien hemm pereżempju faċċati li kienu qed jitwaqqgħu jew strutturi qed jitwaqqgħu baqgħu għaddej ix-xogħlijiet sakemm eventwalment il-perit tal-proġett ikun jista' jiddikjara li s-sajt hija safe. Għalli b'mod ġenerali ntalbu assistenza għal periti u avukati u fost il-sanati notati kien hemm ingress tilma u materjali li setgħu jaqgħu fil-proprjetà ta' terzi. Spjega li f'kull każ ta' kostruzzjoni l-awtorità tispezzjona d-dokumentazzjoni u li x-xogħol qiegħed isir skont il-method statement fost oħrajn. Madankollu qal li ċirkostanzi straordinarji bħal dawn jista' jfisser li jkun hemm bdil fil-proċeduri biex tevita perikli ulterjuri. Kull min ġbidni l-attenzjoni jew nkella kien hemm sitwazzjoni fejn kien ta' periklu, kulħadd fehem li dik kienet emerġenza pubblika u dejjem kien hemm komunikazzjoni diretta, kien hemm kollaborazzjoni bejn l-awtorità tagħna, awtoritajiet oħrajn ukoll kienu involuti u anke n-nies konċernati fosthom kontratturi u applikanti. Sentiment ta' kollaborazzjoni nħassu wkoll waqt l-ispezzjonijiet tal-OHSA.